Prim Ministru, inti tkellimt mal-kabinet tal-Ministri tiegħek biex tara min kienu iż-żewġ ministri li ltaqgħu fis-satra tal-lejl ġewwa il-Ministeru Tgħawdex mal-missirijiet ta' traffikanti ta' droga? Jekk Simon Busuttili jaf min huma n-nies kif implika wara li ippubblika jew ħalla tiġi ppubblikata ittra anonima li qed joqgħod fuqha, naħseb ippermetti nħawieġbek. Naħseb li għandu jgħid min huma n-nies jekk jaf min huma n-nies. Hemm inkjesta li hija inkjesta indipendenti ħanoqgħod fuq dik l-inkjesta. Hija wkoll tal-mistħija li l-kap tal-Oppożizzjoni jakkużani li qiegħed naqbes għal traffikanti ta' droga. Jien mhux ħanaqa' f'dak ir-redikolu u f'dak il-ħmiġ ta' politika. Naħseb li n-nies ma jridux dak it-tip ta' politika. Ma tħossokx obbligati li tistaqsi lill-kabinet tal-Ministri tiegħek biex tara jekk min huma? Jien ħossni obbligat li la hemm inkjesta serja nħalli l-inkjesta tagħmel xogħla fis-serenità. Jekk il-kap tal-Oppożizzjoni jaf xi ħaġa kif qed jimplika li jaf, imur jitkellem quddiem l-inkjesta. U temmen li Manuel Malija u Anton Refalo mhumiex huma dawk il-Ministri li taqgħu magħhom? Jekk il-kap tal-Oppożizzjoni jew inti taħseb hekk, morrux lu quddiem l-inkjesta. Ma l-mistoqsija fuq il-Ministri tiegħek kienet, Ministru. Prim Ministru.